Iftakar fil-ħina tiegħek Mulej u ħares dejjem muqaddes lill-qaddejja tiegħek li għal-jom ibnek Ġesu Kristu Sidna waqqaf bit-tixrid ta' demmu il-misteru tal-għajt u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi jsib ir-risq jintrefa' jola u jkun il-fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna ndiexu minnu għax wiċċu tħassar, donnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma kontx tqisa ta' bniedem. Hekk qatt jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih, qudiemu islaten jagħlqu ħalqhom għax qatt jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifmu dak li qatt ma semmew bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-Mulej, bħal xitla kiber qudiemna u bħal erq minn art nieċfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex iħassru lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu rafa' fuq il-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġġub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunitna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna l-kol bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għar-rasu u l-Mulej xeħed fuq il-ħażen tagħna l-koll. Ħaqruh u waqgħet għalihom bla biss ma fetaħ fommu, bħal ħaruf meħud tal-qatla u bħal naġa imbikma fit minn iġizza ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh u min għad iħaħseb fuq xortih. Iva, għaċtuh mill-art tal-ħajjin, minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien midrub u tawh qabar mal-ħżiena u mal-għonja difnuh. Għalkemm ma għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda erq. Iżda l-Mulej oġbu jaksu bil-mart, tal-li joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni u għat jara nisel u jtawwa l-jiemu u rrida tal-Mulej isseħ bih. Wara d-batija tiegħu għat jara d-dawl, jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust iġġustifika l-qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bih hu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem fil-priża mal-qalbenin għaliex hu offra ruħu għall-Mewt u kien magħdud mal-midinbin. Hu li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għall-midinbin. Il-kelma tal-Mulej. Missir när
tittamaw fil-Mulej. Qari mill-Littra lill-Lut. Ħuti, meta aħna għandna l-qassis il-kbir, li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-Mewt, Ġesu, bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki b'liħen u bitmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-Mulej. Minħabba fina Kristu qobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla għollih sa smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem.
Il-Passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam għan-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda dak li tradih kien jafu il-post, għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħaġema soldati u xi ħasess minant il-qassisin il-kbar u l-Farizej u mar bihom hemmhekk bil-fanali torċi u armi. Ġesu li kien jaf b'kull ma kien ġej fuqu, mar fuqhom u qalilhom. Lil min qegħdin tfittxu Huma weġbu. Ġuda dak li tradih kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena u ma resqu lura u waqgħu mal-art. U reġa' staqsihom lil min qegħdin tfittxu huma qalulu. Ġesu aġibhom. Qedtilkom li jiena jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn jmorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal, minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. X'mun Pitru kellu sejf siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra widintu l-lemminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku. Imma Ġesu qal lil-Pitru Erġa' daħħal is-sejf fil-għan tiegħu, forsi l-kalċi li tani missieri ma nixorbux. Imbagħad is-soldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-ases tal-lut qabdu lil Ġesu rabtuh. L-ewwel ħadu ħantanna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li ta' parir lil-Lut ikun jaqbel li bniedem wieħed jimut għall-poplu. X'mun Pitru d-dixxiplu liħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxiplu kien mitla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pitru baqa' barra ħdejn il-bib. Imbagħad id-dixxiplu liħor li kien mitla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem lill-purtinara u daħħal lil-Pitru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bib qalet lil-Pitru
Int mintix ukoll wieħed mid-disċipli ta' dan ir-raġel. U weġiba. Le minix. Il-qaddija u l-asses kienu kebsu n-nar mill-faham għax kien il-bart u għadu emma sħana u Pitru kol għatmaħom sħana. Il-qassis il-kbir istaqsar il-Ġesu fuq id-disċipli u t-talim tiegħu. Ġesu iġbu. Jiena tħaddit fil-beraħ qudiem kulħadd, għallim dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-lut kollha u bil-moħbi ma qed xejn, għalfejn qiegħed tistaqsi lili. Staqsi lil dawk li semgħuni x'għedtilhom, araw ma jafux hekk. Kif għal dan, wieħed mill-asses li kien ħdejh ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu u għallu. Ek tbieġbu lil-qassis il-kbir. Ġesu għallu. Jekk kienet xi ħaġa mhix sewwa, urini fejn. Imma jekk qed tissewwa, għaliex terfa' idejk fuqi. Imbagħad annabat lil Ġesu marbutant Kajfa il-qassis il-kbir. Xmun Pitru mela kien qiegħed hemm sħana u qalulu. Imma u ċaħatu għal. Le minix. Wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pitru kien qatalu idintu qal. Mela jien ma rajtekx miegħu fil-ġnien. Pitru ċaħat għal darb'oħra u minnu fih id-den is-serduk. Imbagħad ħadu lil Ġesu minant Kajfa għall-pretorju. Kien filgħodu kmieni u ma daħlux fil-pretorju għax ma ridux jitniġsu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-Għid. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom. X'akkużantkom kontra dan ir-raġel? Huma weġbu. Pilatu qalilhom. Udu hintom, u ġudikaw hintom skont il-liġi ta'kom. Imma l-lut qalulu. Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu jmut. Pilatu reġa' daħal fil-pretorju, sejjaħ lil Ġesu u qallu. Inti sultan tal-lu.
Ġesu wieġeb. Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok, jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi. Pilatu wieġeb. Mela jiena ludi, kien il-poplu tiegħek u l-assisin il-kbar li tawk fidejja x'għamilt. Ġesu wieġeb. Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja, li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja. L-asses tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ningħatax f'idejn il-lut. Imma ta' bilħaq saltnati mhix dawn. Pilatu qallu. Mela insulta. U Ġesu wieġeb. Inti tgħidu jiena sultan, jiena għalhekk twelidtu għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhet għall-verità, u kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu. U l-verità x'inhi? Kif qal dan, reġa' ħareġ quddiem il-lutu qalilhom. Jiena ma nsib ebda ħtija fih, issa intom għandkom id-drawwa li neħissilkom wieħed fil-lejl. Tridunix neħissilkom lis-sultan tal-lum. U ma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu. Dan Barabba kien brigant. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh is-swat. Is-soldati niżġu kuruna tax-xewk u qegħdu ilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. U bdew ġejjin qudiemu u jgħidulu. U bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom. Araw se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra, libes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom. Araw hawn l-bniedem. X'inraw il-qassisin il-kbar u l-asses bdew jgħidu u jgħidu. Pilatu qalilhom. Udu salbu hinto, jien ma nsib ebda ħtija fih. Illu tweġbuh.
Meta sema dan, Pilatu aktar beża. Reġa daħal fil-pretorju u għalli l-Ġesu. Inti mnejni. Imma Ġesu ma wieġbu xejn. Li ma tkellix. Ma tafx li għandi s-seta neħissek u għandi s-seta nsalbek. Ġesu wieġbu. Ma kien ikollok ebda seta fuqi, kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk min talili fidejk għandu ħtija akbar. Min dak il-ħin il-qudiem, Pilatu beda jfittex kif jeħilsu. Imma l-lut is-suktaw jgħidu u jgħidu. Meta semahom jgħidu dan, Pilatu ġib lil-Ġesu barra u edu fuq sedja għolja fil-post imsejjaħ li Tostrotos bil-ludi gabbata. Kien jum itħejjija ta' lejt għal-ħabta tas-sitzija. Pilatu għall-lut. Araw is-sultan ta'kom. Daw kien fexxew jgħidu. Pilatu għalilhom. Jinsen salab li sultan ta'kom. Imma l-assisin il-kbar weġbu. Fl-aħħar tawlhom f'idejhom biex jisalbuh u huma ħadu lil Ġesu. Ġesu refa s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Hemm huma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kidba u ħala fuq is-salib. Fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nazaret, is-Sultan tal-Lut. Din il-kidba qrawha ħafna lut, għax il-post fejn salbu lil Ġesu kien qrib il-belt. U l-kidba kienet bil-ludi, bil-Latinu, bil-Grik. Għalhekk il-qassisin il-kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu.
Pilatu iġeb. Isalik tibti. Wara li salbu lil Ġesu, is-soldati ħadu lil bistijow u qasmuh ferba, sem lil kull wieħed minnhom u ħadu kol it-tunika. Din kienet libsa blaħjata min suġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftemu bejnietom u qalu. Dan ġara biex isseħ l-iskrittura li tgħid u jiġi qasmu bejnietom u għalli l-bistijej tefgħu ix-xorti. U dan ta' bilħaq għamluh is-soldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, Ommu Ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u li d-disċiplu li kien iħobb wieqaf f'dejha qal lill-ommu. Mbagħad qal lid-disċiplu Hawnhi ommak. u minn dak il-ħin id-disċiplu ħada għandu. Wara dan Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħ l-iskrittura qal. Għandi laċ. Kien hemm biqja mimlija bil-ħal u ma xarbu sponza bil-ħal u għalwa ma qasba tal-issopu u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħalħal u qal. Kollox u mitmum. Imbagħad mejjel rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-ħejja tal-Għid, il-lut ma ridux li f'dan il-jum tas-sibt li ġisma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-ġisma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu salbin miegħu.
Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġamejjet, ma kisrulux riġlejh. Madana kollu, wieħed mis-soldati li fidlu ġembu blanza, u minnu fi ħareġ demmu ilma. Dan qiegħed jiġdu minn rabajnejh, u x-xhieda tiegħu hija minna. U jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħ l-Iskrittura li tgħid, ebda waħda minn għadmu ma nkisrulu. U hemm ukoll kitba oħra fl-Iskrittura li tgħid, u ma tiħarsu lejn min nifdu. Wara dan, Giuseppi min Arimatija, li kien dixxiplu ta' Ġesu bil-moħbi, għax kien jibża mill-lut, maru talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġi u ħal-ġisem tiegħu. Ġi wkoll Nikodemu, dak li qabel kien maran Ġesu bil-lejl, u ġib miegħu taħlita ta' morru sabbara, tiżen xi 100 libra. Dawn it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u kebbeħu bil-faxex tal-għażel bil-fwejjaħ, kif soltu jagħmlu l-lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien, u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fi kien għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qegħdu lil Ġesu għax kien jum itħejjija għall-lut, u għax il-qabar kien fil-qrib. Il-kelma tal-Mulej. U offra ruħu għal-Mewt, u kien magħdud mal-midinbin, u li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għal-midinbin. Ejjew illum f'din il-tifkira solenni tal-Passjoni tal-Mulej naduraw din l-imħabba bla tarf. Bħalma jgħid Ġesu stess fil-Vanġelu ta' San Ġwann kap 10, jiena nagħti ħajti għall-merħla. Ħajti ma joħodi li ħadd, ma nagħtiha jien bil-qalb. U offra ruħu għall-Mewt. Mewt li għadditu mal-midinbin, kien imsallab bħal kriminal bej żewġ ħallelin. Min jaf kemm il-darba noddu lil xulxin
mal-midinbin. Ingaraw il-ġebel tal-ġudizzju jibes lil xulxin. Dak il-ħin insiru bħal Ġesu jekk aħna nqisuna mal-midinbin u bħal min salbu jekk aħna ngaraw il-ġebel tal-ħtija b'qalb jibsa. Min jaf kemm hemm nies li bħalu huma magħduda mal-midinbin. Offra ruħu għal-Mewt biex jagħti l-ħajja u li jneħħi l-ħtijiet tal-kotra indaħal għal-midinbin. Il-profezija ta' Iżajja isseħħ kollha kemm hi fir-rakkont li għadna kemm smajna. U kif ifakkarna l-Apostlu missierna San Pawl, minħabba fina Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. It-tieni ħsieb li nixtieq naqsam magħkom huwa dwar il-kidba li Pilatu waħħal mas-salib ta' Ġesu. Il-kidba kienet tgħid dan hu is-Sultan tal-Lut. U l-kidba kienet bil-Ludi, bil-Latin u bil-Grek. L-Evanġelista Ġwanni jinsisti fuq dan id-dettall. Kienet kidba mhux għall-Lud biss, imma kienet kidba wkoll għall-imperu, kienet kidba għall-Mediterran. Il-Griek kienet il-lingwa li żjed komuni mitħadda minn nies ta' kultura fil-Mediterran. Il-Latin kien il-lingwa tal-imperu. Il-Ludi kienet il-lingwa tal-poplu ta' Alla. Din il-kidba, il-kundanna ta' Ġesu issir ukoll kawża ta' salvazzjoni għall-Lut, għall-Latini u għall-Griki. Hija salvazzjoni universali li titkellem b'ħafna lingwi għax titkellem il-lingwa tal-imħabba. Ġesu kien segwit minn Lut ħorox, imma kien miqjum ukoll minn Lut li fis-sotra u anke bil-moħbi ħadu ħsiebu anke fil-mewt tiegħu. Giuseppi minn Arimatija, Nikodemu. Ejjew nitolbu b'mod speċjali għal poplu li Ludi llum. Imma niftakru li aħna il-koll konna li sallabna lil Ġesu. La poplu wieħed, la imperu wieħed, la kultura waħda. Aħna l-koll dnibna, aħna l-koll midjunin miegħu li taħajtu għalina biex jisalvana. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk, għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. I would like to share a short reflection with our friends, our English-speaking friends. The prophecy from Isaiah, which is read in today's solemn liturgy, reminds us that Jesus offers up his life for the many. He's counted among the sinners. So many people are counted among sinners. They have the same treatment Jesus had. Today we ask forgiveness for so many harsh judgments we throw at each other, calling each other sinners, reminding ourselves that Jesus is the first one to be counted among sinners.
He gave his life for many. He gave his life for us, true sinners. The second thought I shared in Maltese, and I would like to share it also with you, is the fact that the Gospel of John, which was read, sung solemnly by our deacons and the choir, emphasizes the fact that the title that Pilate put on the cross of Jesus, Jesus of Nazareth, King of the Jews, was written in 3 languages: Hebrew, Latin, and Greek. Hebrew, the language of the people of God, the language of Israel. Latin, the language of the empire, of the occupying authority. Greek, the language of culture of the Mediterranean at that time. The cause, as it used to be called, the causa, the cause of his death, is in a universal language, not only in the languages that everybody could understand, but in a more fundamental language, that of love, because his death is a life given to the end. He loved us unto death. He obeyed until death, until the death of the cross. He loved until death, unto the death on the cross. Let us adore this mystery of love and redemption and pray for each other, that his wounds may bring to every one of us the healing we truly need. Nitolbu għal-Knisja. Nitolbu Jeżis għal-Knisja qaddisa ta' Alla biex il-Mulej Alla tagħna jagħti slim u jaqgħadha u jħarisha fid-dinja kollha u lilna jagħtina ħajja ta' kwiet u paċi biex nagħtu glorja lil Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, in permezz ta' Sidna Ġesu Kristu u rejt il-glorja tiegħek lil ġnus kollha. Ħares fina l-emil tal-ħnina tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidi u fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Nitolbu kol għal-Papa biex il-Mulej Alla tagħna li jażlu bħala isqof iżommu qawwi sħiħ għall-Knisja mqazza tiegħu ħalli jmexxi l-poplu qaddis ta' Alla. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, lil ħaq tiegħek u s-sis tal-ħolqien kollu,
Fil-ħina tiegħek isma' t-talb tagħna, ħares bitjieba lill-Papa mażul għalina u bis-seta tiegħek mexxi lill-poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħdan il-qassis il-kbir tagħna bi Kristu Sidna. Nitolbu kol għall-isqof tagħna, għall-isqfiet u l-presbiteri u djakni kollha, għall-ministri kollha tal-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, l-Ispiritu Qaddis tiegħek iqaddes u jmexxi l-ġisem kollu tal-Knisja. Għati widen għat-talb umli tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grat bil-grazzja tiegħek jaqduk f'fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Nitolbu kol għal-katekumeni tagħna biex il-Mulej Alla jħenna lihom u jiftilhom qalbhom, jagħtihom il-maħfra ta' dnubithom bil-magħmudija u jagħmilhom membri ta' Sidna Ġesu Kristu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek b'ulied ġodda, għaw il-fidi u l-fema tal-katekumeni tagħna, għatihom twelid ġdid bil-magħmudija u l-aħħom fost l-ulied adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Nitolbu kol għal-ħutna kollha li jemnu fi Kristu biex il-Mulej Alla tagħna jagħtihom li ħabirku għal-verità u jiġma'hom u jħarishom fil-Knisja waħda tiegħu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tiġma' flimkien lil uliedek imxerda biex iżommhom maquda bejniethom. Fil-ħina tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek, għaqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati b'magħmudija waħda u orbothom flimkien bir-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Nitolbu kol għall-Lut li lilhom qabel kulħadd waslet il-kelma tal-Mulej Alla tagħna. Jagħtihom il-Mulej li jimxu l-qudiem fl-imħabba ta' ismu u l-fedeltà mal-patt tiegħu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, li tajt il-wedid tiegħek lill-Abraham u l-nislu, il-qabittiba talb tal-Knisja tiegħek biex il-poplu li ksibt għalik fl-ewwel patt jistħolu jasal għal-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Nitolbu kol għal dawk li ma jemnux fi Kristu biex l-Ispiritu Santu jagħtihom id-dawl u ma wkoll iseħħilhom jitlu fit-triq tas-salvazzjoni. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, li tolbuk għal dawk li ma jemnux fi Kristu,
imma jgħixu ħajja sinċira quddiemek. Għamel li huma jarfu l-verità tiegħek u aħna li nħobbu dejjem iżjed il-xulxin u nfittxu li nifmu sewwa l-misteru ta' ħajtek ħalli nkunu xhieda aktar perfetti ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Jitolbu kol għal dawk li ma jarfux lill-Alla biex b'qalb sinċira jfittxu dak li hu sewwa u jistħoq ilhom isibu lill-Alla innifsu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, int laqt il-bnedmin kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk sa ma jsibuk u jistriħu fik. Għamel il-koll kemm huma minkejja tfixkil u n-nuqqasijiet ta' kull xorta, jifmu s-sinjali tal-ħnina tiegħek u x-xhieda tal-emmejjel tajba ta' min jemmen fik biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħal Alla wieħed veru u missier tagħna l-koll bi Kristu Sidna. Jitolbu kol għal dawk li jmexxu l-pajjiżna biex il-Mulej Alla tagħna jmexxi l-fema u l-qalb tagħhom skont ir-rieda tiegħu għall-paċi u l-ħelsien ta' kulħadd. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, fidejk jinsabu l-qlub tal-bnedmin u l-jedijiet tal-popli. Ħares fit-tiba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta jigvernawna u bil-grazzja tiegħek għamel li l-popli kollha tad-dinja ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Jitolbu jeżis lill-Alla l-missier li jista' kollox biex isaffi d-dinja minn kull tagħlim qarri, ibiet il-mart, jeqret il-ġuħ, jiftaħ il-ħabsijiet, iħoll l-irbit tal-jasar, jagħti vjaġġ tajjeb lil min isifer, ireġġa' lura lil min tbiegħet minn daru, lil morda jroddilhom saħħithom u jagħti salvazzjoni lil moribondi. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, faraġ tal-imniktin, qawwa tal-imħabtin, ħajasal għandek it-talb ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrib u għamel li l-bnedmin kollha jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Ovvjament tal-assista jtella u djaknu.
Arawi lewdata salib li fuqa ġim sallab is-Salvatur tad-dinja. Arawi lewdata salib li fuqa ġim sallab is-Salvatur tad-dinja. Arawi lewdata salib li fuqa ġim sallab is-Salvatur tad-dinja.
Jekk joġobkom min sa jitla biex jadura lil Ġesu msallab, nibdew mill-filliri ta' wara kif nagħmlu waqt it-tqarbin. Il-filliri minn ta' wara hekk joġobkom. Tistgħu tibdew tilgħin.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dnubietna għal ma naħfru li minnu ħati għalina. La daħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Nitolbok mulej Ġesu Kristu li tqarbina bil-ġisem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek iżda l-ħina tiegħek tkun għalija ħarsin li ferħna tal-ġisem. Danu l-ħaruf tagħna, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti fdejtna bil-mewt qaddisa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ibqa' ħares fina dan l-emil tiegħek ta' ħniena biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sehem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Dan il-poplu tiegħek Mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek b'tama sħiħa fil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ixed fuqu kotra ta' barka u għatih il-maħfra u l-faraġ. Qawwih fil-fidi mqazza u wettqu fil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna.